Il-kolb ta' stat fit-Turkija ħasat lil ħafna, speċjalment lid-dinja tal-punent li ma setetx temmen dak li bdiet tara f'Ankara u Istanbul f'lejl li jista' jibdel id-direzzjoni tal-pajjiż. Iżda min il-post jafu sew bħal professur Karmel Burç ma sorprendix ruħu daqshekk. Burç jgħallem f'Università Ewlenija fit-Turkija. Bqajt naqra dejjem rivisti speċjalizzati madwar dan il-pajjiż u kien hemm min ippreveda il-possibilità ta' attentat ta' kolb ta' stat. Ġifieri biex ngħidlek il-verità kull min hu mitla ta' dan il-pajjiż beda jħoss li seta' jkun hemm kolb ta' stat fl-arja. Dwar il-miżura li ħadu l-awtoritajiet fil-konfront tal-akkademiċi u l-allima qal li jista' jkollok minnhom li jirriproduċulek il-poter, iżda jista' jkollok oħrajn li għal raġunijiet differenti għandhom allerġija għall-istat. Fi kliem Burç fl-aħħar snin daw setgħu ġew segwiti u investigati. Kienu jgħiduli lili qgħod attent għax fil-klassi jaf hemm xi ħadd li qed isegwik x'qed tajt u se jmur jirrapporta. Issa bdejt nemmen għax qabel qasod nagħti każ jiena ma jista' jagħti il-każ li vera. Fi kliemu l-President Erdogan jitkellem ħafna fuq l-istat parallel. Il-biża li moviment magħmul min nies fil-militar, fis-servizzi segreti u ħut mill-intellettwali u l-allima qegħdin jintervjenu kullimkien u jridu jaqalgħu l-istat preżenti. Għalhekk kien hemm intervent daqshekk maġġel għax l-informazzjoni hemm kienet qiegħda, l-ispjunaġġ huwa trement. U mibni wkoll però fuq din il-paranoja li dan il-moviment stat parallel xi darba se jieħu l-post propju tal-istat attwali. Mitlub jikkummenta dwar l-għajdut ta' jekk il-President Erdogan setax kien il-moħħ wara dan l-istess kolb ta' stat, il-professur Burç ikun kawt. Mhux kombinazzjoni li Erdogan waħda mill-ewwel sa fejn naf jien hu espressjoni tiegħu grazzi Alla li tajtna dan il-kolb għax issa rridu innatfu l-ħmieġ li hemm fl-apparat tal-istat. Allura hemmhekk jibda s-suspett seta ġara, jiena ħanħallih suspett. Minix bniedem kospiratorju akademiku li nibni fuq il-fatti, allura kospirazzjonijiet nibża minnhom. Però hemm dan is-suspett li seta ġie fomentat internament biex neħilsu minn dawk in-nies li aħna jidrinna li infiltraw l-istat li jistgħu jpoġġu l-istat f'sitwazzjoni prekarja. Min-naħa tiegħu Dr. Adrian Grima rrimarka li d-demokrazija ma tfissirx biss selezzjoni li ssir kull 5 snin. Fakkar fl-intoppi li nqalgħu f'Jannar li għadda fil-konfront ta' dawk li ppruvaw juru opinjoni differenti mill-Gvern Turk, mod partikolari dwar il-kwistjoni mal-Kurdi. Għaldaqstant fi kliemu l-Ewropa kellha taħsibha darbtejn xi ftehim kellha tagħmel mat-Turkija. L-Unjoni Ewropea b'mod speċifiku kellha taħsibha darbtejn x'tip ta' ftehim tagħmel ma' gvern dwar id-drittijiet ta' pereżempju f'dal każ ta' refuġjati, x'tip ta' ħabel tagħti l-gvern li diġa kienet juri ċertu nuqqas ta' rispett lejn id-dinjità u lejn il-libertà ta' ċittadini tiegħu stess.